ħankunu qegħdin nagħtu lill-ambjent tagħna, lill-spazji pubbliċi tagħna madwar 3000 siġra ta' kull sena. Il-ħsieb huwa wieħed illi nħajru lin-nies u għalhekk ħankunu qegħdin inqasmu 3000 xitla ta' siġar indiġeni Maltin kull sena b'xejn mingħajr l-ebda ħlas minn lokalitajiet differenti sabiex in-nies ikunu jistgħu fl-aħħar mill-aħħar ikkabbru x-xitla u jgawdu għal sentej sħaħ biex din ix-xitla tkun tista' tissaħħaħ sabiex fl-ambjent li huwa wieħed partikolari u daqsxejn aggressiv bħala temp f'pajjiżna. Din ix-xitla tkun tista' tissaħħaħ sabiex iċ-ċans illi tgħix ikun wieħed akbar. Allura hija kampanja fejn il-koll flimkien. L-ewwel nett inqajmu aktar awareness favur l-importanza tas-siġar fl-ambjent tagħna, imma wkoll kull wieħed waħda minnha jista' jindokra dawn is-siġar għal sentejn u mbagħad flimkien ħankunu qegħdin ninġabru l-ewwel sena ħankunu qegħdin inħawlu dawn is-siġar f'żewġ żoni illi sfortunatament matul ix-xhur illi għaddew sofrew numru ta' ħsarat minħabba nirien, minħabba vandaliżmu illi kien hemm f'dawn iż-żoni tal-Miżjib u l-Aħrax sabiex iż-żoni li huma milquta, speċjalment hemm żoni partikolari fil-Miżjib li kellek mijiet ta' siġar illi nħarqu, nkunu nistgħu inħawlu dawn is-siġar minn flokhom siġar ta' żebbuġ, ċipress, ħarrub biex nerġgħu nirriabilitaw dawn iż-żoni. Allura mhux jiena biss, però kull wieħed waħda minna, kull min ħajjipparteċipa f'dan il-proġett jista' jagħti xi ħaġa lura lill-ambjent tagħna, dak huwa l-iskop prinċipali. Jiena nemmen li fl-aħħar mill-aħħar naħseb ħajkun hawn diġà kellna konkurrenza tajba meta konna qegħdin nitkellmu wkoll daqsxejn din l-idea ma' diversi persuni, jiena naħseb li ħajkun hemm konkurrenza tajba mill-Maltin u l-Awċin għax naf u dan tħossu meta tkun qed titkellem man-nies kemm iċ-ċittadini Maltin u Awċin għandhom l-ambjent għal qalbhom u kemm ikunu lesti li jikkontribwixxu favur dan.